Fl-aħħar jiem numru ta' familji rċivew avviż biex iħallsu liċenzja tat-televiżjoni. Dan minkejja li l-partit fil-gvern 4 snin ilu kien wieħed fil-manifest elettorali ta' qabel l-elezzjoni ġenerali li din it-taxxa għadda żmienha. One News vela li l-gvern saħansitra tikkunsidra li hu azzjoni kontra dawk li ma ħallsux din il-liċenzja. L-avukat Aron Mifsud Bonnici enfasizza l-punt li wieħed ma jistax jaqbad u jieħu liġi bidejh sempliċement għax il-weda tal-gvern ma nżammitx. Jgħid il-gvern wieħed xi wieħed jekk dak li wieħed ma jirriflettix fil-liġi, effettivament m'għandu ebda saħħa. So ġifieri sempliċement qed nitkellmu fuq weda. Iżda jgħid li qabel iħallsu din it-taxxa in-nies iridu jaraw jekk il-kont ikunx preskritt, jiġifieri li t-terminu li fih il-gvern ikun seta' jitlob għal ħlas ikun skada skont il-liġi. Tawx ninjoraw ukoll, però liġijiet oħrajn bħalma hija liġi dwar il-preskrizzjoni. L-avukat iżid jgħid li saħansitra mill-2008 l-hawn f'ċertu każijiet il-gvern ħarrax il-pieni biex illum persuna li jkollha setta televiżjoni mingħajr liċenzja jista' jeħel minn 300 sa 10,000 euro multa. F'pajjiżna minn 230,000 set ta' televiżjoni huma biss 119,000 li huma liċenzjati. Dan qed joħloq inġustizzji għaliex il-minoranza li qed jimxu skont il-liġi qed jispiċċaw iħallsu aktar. U għalhekk Benny Borg Bonello mill-Assoċjazzjoni tal-Konsumatur isaqsi ser jiġri jekk ftit jiem il-bot mill-elezzjoni il-gvern ineħħi din il-liċenzja. Il-biża' hija di fil-fatt kien hemm argumenti anke fil-gazzetti li isma' issa se nistennew għal-lejli tal-elezzjoni jkollna xi exemption u min iħallas se jiġilu. Skont l-avukat Aron Mifsud Bonnici din it-taxxa hija regressiva. Ġifieri aħna qegħdin inħarsu lejn taxxa li qiegħda tolqot l-aktar dawk li l-inqas jifilħu jħallsu.